L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. A warm greeting to our members of the diplomatic corps. Thank you very much for your presence. Għedin niltaqgħu hawnhekk illum biex nitolbu għal dawk kollha li mietu fil-konflitti dinjija b'mod speċjali dawk li ħallew ħajjithom biex jiddefendu l-valuri tal-libertà u tal-legalità f'pajjiżna. Tant eluf ta' żgħażagħ, miljuni ta' żgħażagħ li ħallew ħajjithom madwar id-dinja f'konflitti li mhux dejjem kienu inizjati b'intenzjonijiet tajbin. Dawn iż-żgħażagħ ħallew ħajjithom vittmi tal-bluqa tal-umanità. U aħna llum waqt li nitolbu għalihom nagħmlu ukoll għat-tandiema ta' kemm il-darba fil-qalb tagħna minflok ikun hemm l-erf ikun hemm il-bluqa, mod speċjali l-bluqa tal-mibeda. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox fit-tjiba tiegħek bijat minna kull awċ biex inkunu ħielsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkil ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Erf. L-Erf jiddi bla qatt ma jnemnem, malajr jarfuh dawk li jħobbuh u jsibuh dawk li jfittxuh u jħarbrek biex jidher lil dawk li jixtiequh. Min ibakkar ifittxu ma jitħabbax għax ħdejn bibu bil-qiegħda jsibu. L-aqwa tal-għaqal hu li taħseb l-Erf u min jisar għalih malar jeħles mill-inkwiet. L-Erf idur u jfittex lil dawk li jxirqulu. Kollu ħlewwa jidrilhom fit-triq u jiltaqa' magħhom f'kull ħsieb tagħhom. Il-kelma tal-Mulej. Sarm risponsorjali. Ngħidu flimkien, Mulej Alla tiegħi ruħi bilaċ għalik. Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex, ruħi bilaċ għalik. Għalik imxenna jiena bħal art nixfa maħruqa bl-ilma. Mulej Alla tiegħi ruħi bilaċ għalik. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek, għax it-tiba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Mulej Alla tiegħi ruħ bilaċ għalik. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek, bħall-ikel mill-aħjar li semmen l-imtela u jannilek fommi b'xuftejn ferriħa. Mulej Alla tiegħi ruħi bilaċ għalik. Meta mimdud fuq frixin fik niftakar u naħseb fuqek fis-saħrit tal-lejl għax inti kont għajnuna lija għaddel ta' ġwejnaħ nannik bil-ferħ. Mulej Alla tiegħi ruħi bilaċ għalik. A reading from the letter of St. Paul the Apostle to the Thessalonians. But we do not want you to be uninformed, brothers and sisters, about those who have died, so that you may not grieve, as others do who have no hope. For since we believe that Jesus died and rose again, even so, through Jesus, God will bring him those who have died. For the Lord himself, with a cry of command, with the archangel's call and with the sound of God's trumpet, will descend from heaven, and the dead in Christ will rise first. Then we who are alive, who are left, will be caught up in the clouds together with them to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Therefore encourage one another with these words. The word of the Lord. Thanks be to God.
Keep awake, therefore, for you do not know on what day your Lord is coming. Il-mulej ma'kom. Għari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna tas-smewiet inxebħuha ma' xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux żejt magħhom. Waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ, iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie, u għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs ta' lejl instema' min jgħajjat, ara l-arus, u ħorġu ilqawh. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin, għatuna ftit żejt minn tagħkom, għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu, għandu mnejn ma jibqax biżżejjed l-għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand tal-ħanut u ixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru, jiġi l-arus. Dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidu, Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżda weġibhom u qal, tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela għax la tafu l-jum u lanqas is-siegħa. Il-kelma tal-mulej. Isru mela, għax la tafu l-jum u lanqas is-siegħa. Dawn il-kliem ta' Ġesu huma kliem mhux biss ta' ċanfira imma anke preavviż. Qed jurina x'għandu jkun l-atteġġjament tagħna biex inkunu preparati għal dak il-jum trement meta ngħaddu minn din il-ħajja għal ħajja l-oħra. Isru. Il-viġilanza huwa atteġġjament fondamentali għall-insara. Dik li inti taħsess fuqek innifsek, li tieħu ħsieb li taqra ċ-ċirkustanzi ta' madwarek
u tifhem x'irid il-mulej minnek huwa l-erq ta' kull erf. Il-bluwa hija meta inti ma tisirx, ma tassistx, ma tkunx viġilanti. Il-bluwa hija wkoll meta għalkemm ikollok l-equipment ma jkollokx ammunition, għalkemm ikollok armata qed tikkumbatti ma tieħux ssib il-proviġjonament. Ħafna rakkonti militari jiddeskrivu li l-falliment ħafna drabi jiġi għaliex ma jkunx hemm l-għaqal li tippreveni ċirkostanzi partikolari jew inkella tibgħat armata mbagħad m'għandekx il-kapaċità iżomma f'ambjent li kultant huwa ostili bil-proveġġjonamenti adegwati. Il-viġilanza mela mhux biss atteġġjament psikoloġiku imma b'xi mod huwa relatat mal-prudenza. Il-viġilanza iġġalek tikkalkula sew tieħu ħsieb li l-konflitti li tidħol għalihom jew inkella li ġaluk tidħol għalihom tkun ippreparat għalihom. Aħna llum qegħdin hawnhekk b'mod solenni bħalma nagħmlu kull sena niftakru huwa dover tagħna. Miljuni ta' soldati, ħafna minnhom żgħar, ħafna minnhom żgħażagħ li ħallew ħajjithom minħabba l-ubbidjenza militari għaliex kienu biex ngħidu hekk pawns, kienu taħt il-kmand ta' min jew kien arroganti f'konflitti aggressivi ta' ħakma jew inkella kienu vittmi tad-dover li jiddefendu il-libertà ta' pajjiżhom. Diffiċli poġġi lis-soldat f'kategorija ta' iswed u abjad. Għax kull konflitt fuq iż-żewġ naħat hemm vittmi li huma vittmi mhux għax iridu imma li huma parti minn struttura ħafna ikbar minnhom. Id-deċiżjonijiet jittieħdu fuq l-imwejjed u fuq l-iskrivaniji ta' min hu komdu imma huma l-uliet il-ħaddiema li jmutu fuq il-kampijiet tal-battalja. Kull meta kont inżur iċ-ċimiterji militari il-barra minn Ruma, Anzio, Nettuno. Kont naqsam qalbi ta' kull sena nara kemm kienu żgħar dawn is-soldati, 18-il sena, 20 sena, 22 sena, mijiet ta' żgħażagħ. Aħna wkoll fil-Gżejjer tagħna aw Malta għandna dawn il-postijiet sakri għaliex iħadnu il-fdalijiet ta' żgħażagħ mhux biss Maltin imma barranin li mietu hawnhekk. U qed minnhom mietu jiddefendu anke il-libertà tal-Gżejjer tagħna. Id-dejn tagħna magħhom ma jitqiesx. Il-preżenza tagħna llum huwa mument solenni li fihom niftakru biex ma ninsewhomx, imma fl-istess ħin huwa impenn biex il-valuri li huma ddefendew aħna niddefenduhom ukoll. Nitolbu wkoll għall membri tal-Forzi Armati fid-dinja kollha. Huma marbutin bl-obbedjenza militari, iridu jobdu anke meta ma joġobhomx. Nitolbu għal min għandu deċiżjonijiet iżjed importanti x'jieħu meta jiddeċiedi jidħol jew le f'konflitt armat. Mod speċjali f'dinja fejn l-armamenti mhumiex biss konvenzjonali imma iżjed errieda u qattiela. Nitolbu wkoll għal min
biex jiddandan politikament ivenven lid-dinja l-isfida tal-armi nukleari. U nitolbu l-mulej ħarisna minn imħuħ u qlub daqshekk ibsin u daqshekk boloħ. U fl-istess ħin nitolbu wkoll li fostna ma jinbitx dak li jagħmel il-gwerer possibbli, spirtu ta' vjolenza u mibeda, dik ukoll li jabluha. L-għaqal huwa dak li wieħed jifhem li f'soċjetà fejn hemm opinjonijiet differenti hemm bżonn nitalmu nirrispettaw verament il-xulxin u mhux bil-paroli biss. Għax il-konflitti l-kbar kollha jibdew fil-qalb tal-bniedem. U għalhekk jiena jekk nassess fuq qalbi inkun qed nagħti kontribut vera għall paċi. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, hemm nissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq l-yemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missier Quddies, int li ħennejt tal-umanità u f'ibnek Ġesu battinna l-mużbieħ tad-dawl etern biex jurina t-triq il-verità u l-ħajja, ilqa nitolbuk it-talb tal-komunità. Nitolbu għall-Knisja mqazza biex tos tirrispetta u tkun qalb waħda u ruħ waħda mal-Papa Franġisku, mużbieħ jixel ta' karità, tama, imħabba u fidi f'Ġesu Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nofrulek Mulej lil dawk ħutna li birdu fil-fidi, li jikkuntentaw li jkollhom biss mużbieħ niexef qoxqox, nieqes minn kull ma jista' jkebbes il-fjamma tal-fidi f'Ġesu Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U l-morda tal-parroċċi tagħna biex huma jistennew lill-arus jimtlew bit-tama għall-festa tat-tieġ ta' dejjem li hemm tistennihom, fejn hemm igawdu l-ħlas għad-tbatija tagħhom hawn fuq l-art. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għal kull wieħed u waħda minna biex ma nkunux insara tal-isem li jġorru mużbieħ battal u bla żejt. Imla Mulej il-mużbieħ tagħna bl-ispirtu tiegħek ħajallimna nkunu għaqlin, naħsbu f'ruħna u naraw li l-mużbieħ ikun dejjem mimli bl-azzjonijiet magħmula bl-imħabba u b'impenn sħiħ. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej l-lub mod speċjali għal daw kollha li tilfu ħajjithom fil-konflitti armati matul is-sekli. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem, Missier Qaddis. Għatina l-veru erf li jiġi minnek biex idawwal id-direzzjoni ta' ħajjitna hekk li l-ħajja li qed ngħixu issa tkun garanzija għal ħajja fis-sema bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Sacrificio it-Tifkira gloria ta' Issu. Ħtiġijiet tagħna ta' Quddiesa kollha tiegħek. Ħares bis-sliem u lejn is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu btieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Fik aħna ngħixu nitħarku, fik aħna. U ta' kuljum inħossu fuqna t-tjiba tiegħek. U sa minn issa waqt li għadna f'dan il-ġisem, int tajtna r-ran tal-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu li bih qajjimt lil Ġesu mill-imwiet. U bih nittamaw li nibqgħu ingawdu għal dejjem il-ġid li ksibda bil-misteru tal-għajt. Għalhekk irrodulek ħajr u flimkien mal-anġli nxandru il-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien
Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sepp tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati l-inna u kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. الجسم والدم ta' Kristu jaħarġuni.
Nitolbu. Inrodulek ħarmu lejat qarbina mqazza li bija saħħatna. Bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-semak ukoll fit-tjiba tiegħek, għatina l-Ispirtu qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Morru fil-paċi ta' Kristu.